Mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, Malta għandha l-iżgħar medja ta' età fost ir-rappreżentanti tagħha fil-Parlament Ewropew li għadhom kemm ġew eletti fl-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda. Dan joħroġ minn statistika ta' Servizz ta' Riċerka tal-Parlament Ewropew li analizza l-etajiet tal-membri parlamentari Ewropej kollha eletti fis-27 stat membru. Hawn instab li l-membri parlamentari Ewropej Maltin bejniethom għandhom rata medja ta' età ta' 41 sena waqt li fost il-pajjiżi kollha il-medja titla' għal 50 sena. Skont l-istess statistika, l-Lussemburgu għandu l-ogħla medja f'dan ir-rigward fost ir-rappreżentanti tiegħu b'rata ta' 60 sena. Meta jitqiesu 6 Europarlamentari Maltin, wieħed isib li l-akbar wieħed minnhom u David Casa mill-Partit Nazzjonalista fl-età ta' 55 sena, waqt li l-iżgħar wieħed u Thomas Bajada mill-Partit Laburista bi 30 sena. Nofs il-membri parlamentari Ewropej Maltin diġà kienu parti mill-leġislatura li għaddiet waqt li l-bqija huma kollha ġodda. Dwar dan irreaġixxew wkoll l-iżgħar MP Malti li f'kitba fuq il-Medja Soċjali sostna li Gburi li jirrappreżenta lil pajjiżna bħala l-iżgħar MP. Bajada wkoll esklama kif pajjiżna bħala wkoll l-iżgħar stat membru u bl-inqas medja mir-rappreżentanti faċilment jgħin biex jitrasqu l qudiem perspettivi ġodda u enerġija żagħżugħa għall-Unjoni Ewropea. Mir-riċerka ta' Servizz ta' Riċerka tal-Parlament Ewropew ħareġ li fost is-720 membru parlamentari Ewropew għal din il-leġislatura jirriżulta li l-iżgħar wieħed għandu 23 sena u għat l-akbar wieħed għandu 76 sena.